U grazzi tal-li ġejtu dal-għodu għal dal-aġġornament fuq l-omiċidju li seħ il-bieraħ fil-għodu f'Ħalaxa. Nintroduċi il-żewġ superintendenti li għandi ħdejja fuq naħa tal-MNT, superintendent Ramon Kassar, responsabbli mill-Dipartiment tal-Reati Maġġuri, u fuq naħa ta' Xelluk is-superintendent Ġozrik Mifsud tad-Distrett. Kif dejjem wedna kull meta ikonna każ maġġuri bħal tal-bieraħ qegħdin nibatu għalikom sabiex inkunu nistgħu naġġornawkom bl-aħħar żviluppi u dan eżatt fil-każ tal-omiċidju li kellna l-bieraħ fil-għodu f'Ħalaxa. L-ewwel dal-għodu saret l-awtopsija fuq il-katavru ta' Salvo Dalli mill-esperti tal-qorti maħtura mill-Maġistrat tal-Assa fejn ġie konfermat illi Antoine Dalli mhux Salvo Dalli, Antoine Dalli ta' 37 sena intlaqat minn tir wieħed li kien fatali u t-tir intlaqat f'nofs żaqu. Fl-aħħar sigħat ukoll il-Pulizija tad-Dipartiment tar-Reati Maġġuri assistiti mill-Pulizija tad-Distrett taż-Żejtun komplew bl-investigazzjonijiet u anke bl-interrogazzjoni tas-sur Salvo Dalli u għaldaqstant ninsabu issa wkoll f'pożizzjoni illi l-Pulizija se tkun qiegħda tressaq il-qorti il-persuna li huwa allegatament jidher li wettaq dan ir-rejat il-qorti brabta ma' dan l-omiċidju. Kif edna l-persuna li se titressa huwa raġel ta' 68 sena, residenti Ħalaxa li ġie arrestat fir-residenza fejn instab il-vittma. Ir-raġel li huwa missier il-vittma huwa se jitressa illum għal-ħabta sissa jidher li għal-ħabta ta' sija u nofs ta' wara nofsinhar quddiem il-Maġistrat tal-Assa Dr. Astrid Mejgrima u se jkun akkużat bil-qtil ta' Antoine Dalli. Ngħaddi issa biex intikom daqsxejn dak kronoloġika li seħħ il-bieraħ filgħodu għal dawk anke li forsi ma kinux preżenti l-bieraħ fuq il-post tal-omiċidju. Kienu għal-ħabta ta' 11 u 10 ta' filgħodu x'ħin daħlet telefonata fl-Assa taż-Żejtun u min ċempel mod anonimu rrapporta illi kien hemm argument fi triq il-Gudja Ħalaxa u ftit minuti biss wara daħlet telefonata oħra fil-control room tal-Pulizija hawnhekk ġewwa l-Kwartieri Ġenerali tal-Pulizija illi aktar seħħet sparatura f'residenza fl-istess triq. L-ewwel ma waslu fuq il-post kienu 3 pulizija mid-Dipartiment tar-Reati Maġġuri li dak il-ħin kienu fil-viċinanzi fuq xogħol ieħor, ma li waslu ħabtu il-bieb fetħilhom raġel u ir-riżulta li huwa ir-raġel ta' 68 sena li jindika lill-Pulizija li t-tifel tiegħu jinsab fil-kamra tal-banju. Il-Pulizija setgħu jinnotaw ukoll fil-kuritur li kien hemm qadira demm u taqtir tad-demm tul il-kuritur kollu sal-kamra tal-banju. Kif daħlu fil-kamra tal-banju, il-Pulizija sabu raġel mitluq aktarx bla ħajja għaldaqstant tissejħed l-assistenza medika fuq il-post iżda raġel ġie ċertifikat mejjed mit-tabib tal-emerġenza. Ir-riżulta li l-persuna feruta u għaldaqstant il-persuna illi kienet bla ħajja huwa Antoine Dalli ta' 37 sena. Il-vittma kif edna intlaqat minn tir wieħed fin-naħa tan-nofs ta' żaqqu u l-arma illi allegatament intużat f'dan il-rejat instabet fuq sodda fil-kamra tas-sodda u anke l-arma ġiet elevata mill-Pulizija. Kif edna l-investigazzjoni dwar dan il-każ qegħdin jitmexxew mill-iskwadra tal-omiċidji fih dan id-Dipartiment tar-Reati Maġġuri flimkien mal-Pulizija tad-Distrett waqt li inkjesta maġisterjali qiegħda titmexxa mill-Maġistrat Dr. Rachel Montebello. Kif edna għaldaqstant il-Pulizija se tkun qiegħda tressaq lil persuna l-raġel ta' 68 sena lil Salvo Dalli li jiġi missier il-vittma illum jekk kollox jibqa' kif inhu għall-ħabta tas-sija u nofs. Jista' jkun illi dal-ħin jista' ivarja ftit iktar mill-sija u nofs kont l-aħħar l-andament tal-dak li qed jiġi bħalissa min-naħa tal-Pulizija fejn qegħdin ikellmu l-allegat persuna li se jkun qed jitressaq il-qorti. Bax għandkom xi domandi tixtiequ saqsu. Fiorella? Iva, it-tnejn li huma kellhom każijiet passati fuq akkużi differenti, it-tnejn kienu wkoll mitkellma kemm il-darba mill-Pulizija u anke it-tnejn li huma mhux l-ewwel darba li l-Pulizija kienu ħadu passi kontrihom u anke tressqu l-qorti.
Dwar il-stat tas saħħa mentali, bħalissa l-Pulizija din ikellmuh u għaddi fil-proċess li kifet ftit tal-ħin ilu se jkun qed jitressa l-qorti għal dastant sa pożizzjoni li jitressa l-qorti. Dwar il-mottiv kollox indika li din hija kwistjoni familjari. L-arma li jintużat shotgun center. Dak sem il-proċeduri metju fil-qorti, issa u ħajkun akkużat bil-qtil, daqstant l-akkuża li se jkun qed jitressa l-Pulizija għandha biżejjed evidenza f'idea li tista' tressa l-persuna l-qorti akkużata bil-qtil. Dawna huma affarijiet li l-Pulizija kemm il-darba ma xtieqx niżvelaw l-affarijiet x'kienu affarijiet familjari, ma nikkonferma li kienu kwistjoni familjari kemm il-darba sar rapport lill-Pulizija u damela ċara li kull meta sar rapport lill-flases diversi tal-Pulizija fil-konfront ta' żewġ persuni, il-Pulizija dejjem ħadu l-passi, il-Pulizija saħansitra resqu kemm il-vittma kif ukoll il-persuni li se tkun titressaq illum il-qorti tresqu l-qorti fisser il-Pulizija ħadu passi u fejn kien hemm ukoll bżonn li tintarab l-assistenza ta' aġenziji oħrajn governattivi dejjem talbet l-assistenza u anka saru wkoll risks assessment dwar dawn il-każijiet. Fejn seħħ fejn seħħ id-delit tal-bieraħ kien joqgħod il-missier. Huma kwistjonijiet diversi, kwistjonijiet familjari, akkużi li jvarjaw kien hemm ukoll ħarġet ukoll fil-medja l-bieraħ li anka l-missier dak li qrajt li kien trassa l-qorti fuq akkuża u anka kien weħel ukoll sentenza, fisser huma diversi akkużi issa tul huma diversi każijiet, issa dawk l-affarijiet issa joħorġu mill-qorti issa fix-xhieda li se tkun qed tingħata fil-qorti li fil-fatt il-kawża tibda l-wara nofsinhar. L-akkużat biss qed jiġi interrogat u se jkun qed jitressaq. Għal min qed tgħid għall-vittma jew għal ħajkun akkużat? Il-gidir li l-kawża kienet ta' tifel ieħor. Ta' tifel ieħor. Ta' tifel ieħor. Jidher li l-missier ħanejdu hekk għandu 3 tfal. L-akkuża qed issemmi inti li ġiet rapportata jidher li anke fil-Times huwa dwar tifel ieħor u mhux il-vittma. Bħala investigazzjoni il-każ huwa bejn il-missier u t-tifel għal daqstant mhuwiex prudenti li nitkellmu dwar raba oħra li għandu il-vittma. Għax ovvjament m'għandhomx jaqsmu għall-każ. Għandkom forsi xi domandi oħra? Nirringrazzjakom tal-li ġejtu kif għedna kif ikonna l-weda kemm tal-Kummissarju li kull meta ikonna każijiet maġġuri qed inħossu li anka li naġġornawkom dan il-mod naħseb qed nifqu lan tagħna li anka jkollkom xi domandi xi saqsu qed intukom l-opportunità li staqsu. Nirringrazzjakom dejjem tal-kooperazzjoni li qegħdin isibu minn għandkom. Thank you.